25 sena ta' xandir televiżiv. Inħarsu l-qoddim flimkien biex inxandru il-futur. Bil-bulettin ewlieni tal-aħbarijiet tas-7:30 bħallum 25 sena l-Istazzjon 1 daħal għall-ewwel darba fid-djar ta' eluf ta' Maltin u Għawċin. Vjaġġ ta' 25 sena li ta' kuljum bis-saħħa ta' ħaddiema dedikati u professjonali, tekniċi u preżentaturi, wassal għand it-telespettaturi programmi varjati ta' ġrajiet kurrenti, drama u xandiriet speċjali li sawru l-istorja ta' pajjiżna fl-aħħar kwarta seklu. Kien l-eks Prim Ministru mexxej Laburista Alfred Sant li ħolom li jitwaqqaf dan l-istazzjon li kien beda bħala Super One. Il-Partit Laburista ma kellux il-mezzi sabiex jikkomunika l-messaġġ tiegħu mal-poplu Malti biex xandir tal-istat kien iddominat mill-Partit Nazzjonalista. Kien ġie mħabbar f'Diċembru tal-1992 u konna tlaqna minnu fih biex nibnu dal-istazzjon. Konna qed nibnu fuq il-radio station li diġà kien għaddej. U allura hemmhekk kien hemm bżonn li jkompetu bil-kbir mat-television tal-istat illi kien dominat mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Allora ridna nipprovdu programmi li jkunu interessanti, li jkunu bilanċjati, ma li jkunu politikament orjentati lejn il-Partit Laburista. L-Istazzjon 1 beda jxandar biss bis-saħħa tad-donazzjonijiet li tal-poplu Malti li jemmen ħabb u wasf qalbu lil dan l-istazzjon li issa lest ukoll li jxandar il-futur permezz ta' investiment ġdid. Għalhekk iż-żmien kellna diversi proġetti għaddejjin, kellna l-bini taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, kellna twaqqif tal-Gazzetta Kulħadd, konna qegħdin inbidlu wkoll il-politika tal-Partit Laburista u konna wkoll allura tlaqna biex ikollna dal-proġett ta' One Television li kollha rridu kellhom bżonn ta' impenn finanzjarju. U konna nduru għand il-Maltin u l-Għawċin u nistaqsuhom bil-ftit mingħand il-ħafna biex ikunu nistgħu nwettqu dawn il-proġetti. U naħseb illi kienet xi ħaġa illi rnexxiet. 25 sena wara, Dottor Sant ħares b'sens ta' gburija lejn l-Istazzjon 1, stazzjon ta' suċċess u għodda ta' komunikazzjoni importanti għal Partit Laburista. Jirnexxielna nwettqu il-ħolma li kellna qudiemna u fl-istess ħin nagħtu servizz kemm lill-Partit Laburista, kemm lill-Laburisti u koll il-Maltin u l-Għawċin kollha, fis-sens li provdejna programmi ta' kalibru, innovajna, kien hemm ħafna innovazzjoni għaddejja, daħalna fil-komunikazzjoni għad kbir ta' żgħażagħ li llum huma attivi sew fil-fronti differenti soċjali ta' pajjiżna u politiċi. Feluq il-25 anniversarju, l-Istazzjon 1 se jagħti rigal lit-telespettaturi leali tiegħu meta fid-9:15 ta' filgħaxija se jxandar id-dram dokumentarju Mystery of Britannic li kif spjegatilna il-kap tax-xandir ta' One Ruth Mikallef jirrakkonta l-istorja traġika tal-HMS Britannic. Nieħdu pjaċir li minn żmien għal żmien inkunu nistgħu nġibu daw tip ta' produzzjonijiet hawnhekk. Dan għandu xi ħaġa iktar speċjali għaliex ħafna mix-xogħol saraw Malta. U wkoll anke minħabba l-gwerra, minn fiż gwerra ħafna Maltin għaddew minn daw it-tip ta' episodju li ħajkun qed jaraw illejla. Intant id-dokumentarju li jimmarka l-25 sena ta' dan l-istazzjon se jerġa' jixxandar it-tlieta fl-10 ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.